Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb tenna l-appell tiegħu lill-Gvern biex iserraħ moħħ il-ħaddiema tal-Air Malta u jagħtihom garanzija ta' impjieg. L-aktar fid-dawl tas-sitwazzjoni diffiċli għal ħaddiema tas-Salmon Palace bil-Gvern jibqa' ma jridx ibiħ is-Salmon lil minnu dispost iżomm lill-impjegati miegħu. Il-General Workers Union taf b'investituri li jixtiequ jieħdu f'idejhom is-Salmon Palace bl-impjegati b'kollox. Fosthom investitur li lu 5 ġimgħat f'Malta u sissa għadu ma natax appuntament għall-laqgħa mal-ogħla uffiċjali. Għalhekk nhar it-tnejn għal Tony Zarb il-ħaddiema tas-Salmon Palace u l-qraba tagħhom se jiltaqgħu il-General Workers Union u flimkien jimxu lejn Kastilja ħalli jipprotestaw kontra l-mod kif il-Gvern trattom. Tony Zarb tkellem ukoll dwar iż-żieda lill Prim Ministru talilu nnifsu u lill-membri tal-Gabinett tiegħu u fakkar kif dawn ħadu wkoll iż-żieda ta' euro 16 ċenteżmu li nataw in-nies għall-għoli tal-ħajja. Matul il-Konferenza Ġenerali Bijennali tal-Għaqda tal-Pensjonanti sar magħruf ukoll li fit-30 ta' Ġunju it-tliet konfederazzjonijiet Maltin, il-General Workers Union, is-CMTU u l-Forum se jkunu qed jiltaqgħu għall-ewwel darba flimkien. Fil-laqgħa li se titmexxa mill-Professur Edward Zammit se jitfassal il-mod kif se jaħdmu flimkien fi żmien li ġej.